Dale Rosario sa non fluch al pace fedinia alla da fil famili o alla dosia tra sacerdoti. Flisant al messir tale benta le spirito santo. Amen. Alla tana es matal tana et le sena vi afmana. Gloria al messir le benta le spirito santo. Kif kif bel bidu is saudeia ir padeia tadeia. Amen. Maria Santissima, orina et iona, alicis matal tana. Ne consideram, ne contemplam flow el misteru tal fer, met an angelu Gabriel habar il sitna Maria li kella tkun ommalla. Is-Sinjura għed issejhilna fuq borġ il-Nadur biex tmexxina hi f'din il-mixja ta' konverżjoni. Hija omm u għalliema li jeħtieġ li nagħtu widen għas-sejħa tagħha kif hija wieġbet għas-sejħa li għamli l-mulej u hekk fissret f'wieħed mill-messaġġi tagħha. Jiena attiva fil-għama u hekk irrid ukoll b'mod speċjali minnkom it-tnax. Meta ngħidilkom xi ħaġa jien, toqgħodux taraw x'għandkom x'tagħmlu jew x'mandkomx. Irridkom li tgħidu iva mill-ewwel. Anke lil dawn in-nies fil-ħajja ta' kuljum. Illum ġew ftit ma jimportax. Irridhom li jieħdu din id-deċiżjoni f'ħajjithom u jgħidu iva f'kollox. Anki jekk iweġġgħu. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-Qalb Immakulat ta' Marija, l-Arusa Maħbuba tiegħek. Sir dan it-tim semmejt, għadis semmejt din semmatek, ikolli t-tim kif semmejt deflat. Islim għalik Marija, bi grazzi mija, mbrej mija, imbir klenti fost il-nisan, imbir għafrot ta' ġuftijieġ. Marisa Marija, maħalda, maħalda, Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott ta' ġuftijieġ. Adisa Marija, maħalda, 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 Isli malik Marija, bi grazzi la Marija mbolej miħad, imbir ka inti fost il-nisa, imbir il frott
la justiție, ce să Elizabetta. Fl-istorja tal-Knisja, il-mulej bad li Marija diversi postijiet biex hija twassal lil-bina Ġesù, kif qed tagħmel fuq l-olja ta' borċ in-nadur. Marija tixtieq li kulħadd tiwieġeb għas-sejħa tagħha. F'messaġġ minnhom hija talbitna. Irridkom tiddedikaw ħajjitkom aktar għalija. Irrid li n-nies temmen li jien qed niġi hawn fuq borċ in-nadur. Qed niġri warajkom kif tiġri hom wara t-tifel tagħha biex ma jaqax x'imkien jew f'xi bir. L-hom tkun taf x'jista' jiġrilu t-tifel jekk jaqa', imma t-tifel ma jkun jaf xejn. L-istess intom uliedi ta' qalbi. Għalhekk jien qed niġri warajkom. U se nibqa' niġri warajkom akkost ta' kollox biex ma nħallikomx taqgħu u naqbadkom minn dirajkom. Ma rridkomx li tintilfu. Għalhekk qed jibatni hawn ibni Ġesù mhux għalikom biss imma d-dinja kollha. Irridkom tkunu nisa u rġiel ta' veru. Tkunu sodi fil-fidi tagħkom, mhux fidi tat-tajjar. Apprezzaw dawn il-laqat miegħi. Ejja, Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interġessjoni qawwija tal-qalb Immakulata ta' Marija, l-Arruża Maħbuba tiegħek. Missierna li jien fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi sartnadek, ikun li tirtent fis-semek dabnar. Stimani Marija, grazie nemmija, un mulej mija, un berkinti fost e nesan, un berek il frott da giuftia il Gesù. Stimani Marija, grazie nemmija, un mulej mija, un berkinti fost e nesan, un berek il frott da giuftia il Gesù. Stimanik Marija, grazie memnija, irma lej miak, imbergenti fost in nesa, imbirek i frott ta' ġuftijak ġesu. Marija, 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 fost in nesa, imbirek i frott ta' ġuftijak ġesu. Marija, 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 Stimanik Marija, bil-grazzja memnija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak Ġesù. Maddisa Marija, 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 bil-grazzja memnija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak Ġesù. Maddisa Marija, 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 Stimanik Marija, bil-grazzja memnija, irma lej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak Ġesù. Maddisa Marija, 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 Stimanik Marija, bil-grazzja memnija, irma lej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak Ġesù. Maddisa Marija, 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 Marija,
Stemanic Maria, begrația mea mia, irmonei mea, în bergin tifos în nesa, în berg frot de juftie, în ceasul. Maria, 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 în bergin tifos în nesa, în berg frot de juftie, în ceasul. Maria, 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 Gloria nel Messio delle Cuore e Spirito Santo, che nel vedo e sao deiem, poi valdeiem tadeiem, amen. Maria Santissima, Maria Dio, Maria Spontana, Gesù le tue letalina, rigi cumni de pala, o Gesù tie, frenando vita, Parissa in narta l'inferno, Hungena l'erbe colla, Specialmente auclia non solta nina tier. Nas muf intelet misteru d'alfer, Metasina Gesù Cristo twilet flert a Betlem. In lume giornata, Maria dau colt fittes fit lontana, Bish twellet lil Gesù fio. E io niftula l'bib t'albna, Permes tal conversioni un wijbu a seha taha. Messaġġ. Irridkom tħallu lill-Ibni Ġesù jitwieled ġewwa qlubkom. Tħallu niex inħabtu bibin kif għamilna f'Betlem u ħadd ma jiftħilna. Mhux tal-li hekk, tal-li għalqulna l-bib f'wiċċna. Iftħu berra l-bib ta' qlubkom ulieli u ħallu lill-Ibni Ġesù jitwieled fihom. Ejja Spiritu Qaddis. Eja permess tal-interġessjoni għawija ta' qalbi Marta ta' Marija l-arusa maħbuba tiegħek. Missierna li inti f'ismew qed jitqaddes isu. Ikun Marija, bil-grazzja mill-Ija, mulej miegħek. Kante fost in-nisa, bidak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, mulej miegħek. Imbir kante fost in-nisa, bidak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Maria, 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 Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mill-Ija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Gloria.